It-bassir se jitwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Ejja Bett. Dejjem ilab b'mod responsabbli. Antonello Bel-Issemilkom nagħtikom merħba 19 il-programm mis-sensiela it-bassir. Il-konfront prinċipali ta' tmiem il-ġimgħa fix-xena lokali se jintlab nhar il-ħadd li ġej fl-4:30 fil-Victor Tedesco Stadium ġewwa l-Ħamrun. Hekk kif l-ewwel tnejn tal-kampjonat BOV Challenge, Balzan u Birżebbuġa St. Peters se jilagħbu sfida importanti ħafna għal dak li ser ikun l-andament eventwali tal-istaġun. Attwalment ħal Balzan għandhom punt vantaġġ fuq is-St. Peters u għalhekk jew se naraw rebħa li tibda l-ħarba għat-tim Tendru Cohen jew inkella se naraw ritorn fil-quċċata għat-tim immexxi minn Edgar De Gabriele. Nemmen li din l-logħba se tintemm fi draw li ħalli kollox kif inhu bl-isfida li ċertament se tkompli sal-aħħar tal-istaġun. Apparti il-fatt ukoll li dan ir-riżultat jagħti vantaġġ lil timijiet bħal Melita li ser ikunu impenjati kontra Santa Lucia kif ukoll ir-rebbieħ tal-logħba f'Gura United Sirens li ħadd intlab propju wara dan il-konfront biex jersqu iktar viċin ta' Balzan u Birżebbuġa St. Peters. Il-kampjonat Jowħed Malta Premier jara logħba interessanti ħafna li ħadd intlab nhar is-Sibt fl-4:30 meta Birkirkara jisfidaw lil Marsa Xlok f'test ieħor importanti għaż-żewġ timijiet illi għandhom ambizzjonijiet ta' post fil-kampjonat tal-ewwel sitta. Il-ġimgħa li għaddiet l-Stripes tilfu 2-2 kontra Gżira United. Filwaqt li Xlukkajri kisbu rebħa minima ta' 2-1 kontra Tarxi Rainbows. U għalhekk, suċċess fil-konfront li ser jintlab ġewwa ċ-Ċentinarju ser tkun ta' sinifikat importanti għal iżjed il-qudiem. Jiena lissa ser naqafaw. Infakkarkom li l-previżjonijiet tiegħi tal-logħob li ser ikollna fit-tmiem il-ġimgħa fil-kampjonat Jowħed Malta Premier u fil-kampjonat BOV Challenge League ser tarawhom iżjed tard matul dan il-programm. Wara riklami nisimgħu l-opinjoni ta' Roberto De Brincat fuq l-aktar konfront interessanti li ser ikollna fis-Serja Taljana u fil-Premier League fit-tmiem il-ġimgħa li ġej, kif ukoll il-kwoti tal-istess offruti lilna mill-isponsor Ejja Bett. Infakkarkom bħal dejjem biex min se jittanta xorter fuq dawn il-logħob dejjem jilab b'mod responsabbli. Ħudu ħsieb. Ejjabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. Ejjabet.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Nsemmilkom u nilqakom għal programm ieħor Bassir flimkien ma' Ejja Bett. Illum se nitkellem dwar żewġ logħbiet mill-kampjonat Premier Ingliż u żewġ logħbiet mill-kampjonat tas-Serje A fl-Italja. Ħanibda mill-kampjonat Ingliż. Iż-żewġ logħbiet li se nitkellem dwarhom huma Leeds kontra Arsenal u Tottenham Hotspurs kontra Manchester City. Leeds Arsenal li ġej mit-telfa sorprendenti nistgħu ngħidu f'darhom kontra Manchester United fil-waqt li Leeds jinsabu fis-16 post tal-klassifika fit-taqbida kontra r-relegazzjoni fil-kampjonat Championship. Ovvjament it-tim immexxi minn Arteta jittama li jirkupra mit-telfa li sofra kontra Manchester United biex xejn iżomm il-vantaġġ ta' 5 punti li għandhom fuq Manchester City, però ovvjament mhux ħadkun logħba faċli. Il-kampjonat Ingliż huwa wieħed imprevedibbli, logħbiet li taħseb li tim kapaċi jirbaħ b'mod faċli jispiċċa jfalli l-punti fil-waqt li logħbiet oħrajn li forsi fuq il-karta jkunu aktar bilanċjati jispiċċaw ikunu logħbiet one-sided. Għaldaqstant nemmen li Arsenal jibdew favoriti għal din il-logħba, però ovvjament il-telfa mal-Manchester United irridu naraw x'effett psikoloġiku ħatħalli fuq it-tim ta' Arteta. Ovvjament is-supporters tal-Gunners jittamaw li
il-Benjamini tagħhom jerġgħu jaqbdu r-ritmu biex iżommu l-vantaġġ f'ras il-klassifika biex wara nuqqas ta' bosta snin jirnexxielhom jirbħu l-kampjonat Ingliż. L-logħba l-oħra bejn Tottenham Hotspurs u Manchester City. Tottenham Hotspurs li wara l-diżappunt enormi li kellhom fl-istaġun li għadda ikomplu għaddejjin bl-istess andament fejn ovvjament jinsabu fl-14 post tal-klassifika maqtugħajn kompletament mill-ġlieda għal post f'kompetizzjoni Ewropea u ovvjament l-administration tal-Spurs trid tara x'qed isir ħażin fih dan il-klabb biex it-tim qed jikseb dawn ir-riżultati. Min-naħa ta' Manchester City, it-tim ta' Pep Guardiola li jonfoq ħafna flus anke fis-suq tat trasferimenti ta' Jannar li mhix ħaġa normali għall clubs imma Manchester City jidher li m'għandhom l-ebda problema ta' cash flow biex jixxu players li jiswew miljuni kbar. Ovvjament bit-telfa li sofrew Arsenal fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet ħadu ftit tan-nifs fit-tama li jkomplu jisfidaw għar-reb tal-kampjonat. Ovvjament nemmen li l-qawwa ta' Manchester City kapaċi tkun fattur determinanti biex is-Citizens jiksbu it-3 punti minn din il-logħba u jżommu il-pass ma' Arsenal fejn ovvjament jittamaw li l-Gunners jerġgħu jispiċċaw ifallu l-punti biex bekk ikunu jistgħu inaqsu d-distakk f'ras il-klassifika. Dak kien id-bassir tiegħi min-naħa tal-kampjonat Ingliż, issa ngħaddi għall-kampjonat Taljan fejn għandna wkoll logħbiet interessanti. Żewġ logħbiet li għażilt huma Napoli kontra Fiorentina u Bologna kontra Milan. Napoli kontra Fiorentina. It-tim ta' Antonio Conte għaddej minn fażi delikata, għaddej minn kriżi, nistgħu ngħidu, jidher li hemm ħafna tensjoni fid-dressing room. Ovvjament hemm l-iskuża tal-players imweġġajn, però tim ta' dak il-livell ma tantx jista' jġib dik l-iskuża anke għal fatt li matul is-sajf Napoli għamlu kampanja akwisti naħseb kienet l-aħjar waħda mit-timijiet ta' serja li xtraw players u ġabu l-players li talab Conte. Fuq in-naħa l-oħra għandna Fiorentina li wara bidu diżastruż bdew jirpiljaw bil-mod, però xorta waħda għadhom fiż-żona tar relegazzjoni u għaldaqstant it-tim immexxi minn Vanoli irid jibda jikseb il-punti biex kemm jista' jkun jitbiegħed mid-żona tar relegazzjoni ħalli tal-inqas dan l-istaġun diżappuntanti ma jkunx wieħed diżastruż li jissarraf f'relegazzjoni għas-Serje B. Ovvjament Napoli jibdew bħala favoriti li jiksbu 3 punti. Issa ovvjament it-taqtija għall-ewwel 4 postijiet fis-Serje A saret waħda aktar mis-silta bir-rebħa ta' Juventus propju fuq Napoli l-ħadd li għadda u l-forma li għaddejjin Como fil-preżent. Għaldaqstant Napoli jekk iridu jżommu ħajja it-tama żgħira li għad tfadlilhom li jerġgħu jirbħu l-kampjonat għat-tieni staġun konsekuttiv ma jistgħux ifallu aktar punti. Jiena nemmen li ovvjament dal-video qed nagħmlu qabel il-logħbiet taċ-Champions League, nemmen li jekk Napoli ifallu ma' Chelsea dan ħajkollu riperkussjonijiet akbar fuq il-Partenopej u fuq il-fatur ta' Antonio Conte, però fuq dan nistgħu nitkellmu matul il-programm botta u risposta. Bologna kontra Milan li ovvjament bħalma kien mistenni bil-ħatra ta' Massimiliano Allegri u l-fatt li mhux qed jikkompetu f'kompetizzjonijiet Ewropej jistgħu jiffukaw totalment fuq il-kampjonat jinsabu fit-tieni post 5 punti taħt il-kuġini in-nerazzurri l-Inter u ovvjament it-tama tagħhom hija li anke minn dan il-konfront jiksbu 3 punti biex iżommu l-pass mat-tim ta' Kivu
bit-tama li l-Inter f'xi ħin jew ieħor jiżolqu u Milan ikunu jistgħu naqsu d-distakk minn mal-Inter. Bologna ovvjament naħseb li huma nofs diżappunt dan l-istaġun wara li fl-aħħar żewġ staġuni ikkonfermaw li huma wieħed mill-aħjar sittimijiet li hemm fl-Italja, dan l-istaġun qed ifallu punti. Naħseb anke l-fatt li tilfu xi plejers ewlenin li kellhom fl-aħħar żewġ staġuni ħalla impatt fuq riżultati miksuba mit-tim minn Vincenzo Italiano u logħba bħal din ovvjament li Bologna jridu jaraw kif ħajamlu biex jiksbu l-punti biex iżommu l-pass ma' Atalanta li huma t-tim li jinsab qabelhom fil-klassifika ħalli eventwalment jirnexxielhom jerġgħu jikkwalifikaw għal kompetizzjoni Ewropea għall-istaġun li jmiss. Jiena naħseb li din tkun logħba ta' draw, però jekk kelli nagħżel tim li jikseb it-3 punti, nagħżel lil Milan għalkemm tajjeb li nfakkar li fl-istaġun li għadda Bologna propju rebħu l-Koppa Italja minn fuq dar Milan fil-finali li kienet intlagħbet fi-Stadio Olimpiku. Jiena għallum daqshekk nirringrazzjakom tal-li segwu l-programmi li ntellaw. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wave Beats Music. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejjabet. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli.